Il-faċċati tal-ġurnali ta' tlieta kienu kollha dominati bir-rapportaġġ dwar il-votazzjoni li saret fis-stadju tat-tieni qari għall-emenda fil-kodiċi kriminali. Il-gazzetti kollha qed isejħula il-liġi tal-abort. Il-ġurnali rrapportaw kif din l-emenda se tippermetti l-abort f'pajjiżna f'każ li ħajjet jew saħet il-mara tkun f'periklu. Dan fil-waqt li fakru kif diversi kritiċi esprimew it-ħassib tagħhom għal fatt li din l-emenda hija waħda vaga u li ma tippreżenta ebda limitu għall-abort, kif spjega wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'kummenti lil Net News. Robert Abela jibqa' jistina rasu li jrid idaħħal fil-pajjiż minkejja li m'għandux l-ewwel ħaġa mandat elettorali u t-tieni minkejja li għandu l-akkademiċi, minkejja li għandu l-infermiera, it-tobba, il-professjonisti u ħafna nies illi qegħdin jgħidulu tibqax tistina rasek iddaħħalx l-abort f'pajjiżna. It-Times, in-Nazzjon u l-Independent kollha irrappurtaw b'titli kbar dan il-vot li ħadu l-membri parlamentari bid-deputati kollha tal-Gvern jivvutaw favur din il-liġi fil-waqt li l-Oppożizzjoni ivvutat kontra. Dawn it-tliet ġurnali jirreferew għal din l-emenda bħala liġi tal-abort, iżda l-ġurnal tal-General Workers Union l-Orizzont kien l-uniku illi rrefera għal din il-liġi bħala emenda favur il-ħajja u s-saħħa tal-mara. Fl-aħħar ġimgħat diversi professjonisti mediċi esprimew il-fatt li din l-emenda se toħol ilhom aktar diffikultajiet fix-xogħol tagħhom bil-Ministri tal-Gvern jitfgħu il-pis kollu fuqhom. Jekk din l-eċċezzjoni qed narawha li ħadd tiftaħ runway kif kien hemm inqal għal dak li huwa l-abort. Bir-rispett kollu ma fl-aħħar mill-aħħar mhux il-Gvern jiftaħ runway, jien ngħidu ma tinbidilx, ħajftaħ il-professjonist. It-tnejn fil-għaxija din l-emenda ġiet approvata mit-tieni qari hekk kif 42 membru tal-Gvern ivvutaw favur fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ivvota kontra din l-emenda li se ddaħħal l-abort f'pajjiżna. Għalkemm il-Partit Laburista jibqa' jinsisti li din l-emenda mhix dwar l-abort, diversi organizzazzjonijiet kif ukoll professjonisti mediċi kollha qed jirreferu għaliha bħala l-emenda tal-abort, inkluż laqdiet stess li huma favur li jidħol l-abort f'pajjiżna. Dan huwa abort, ġifieri huwa abort, għaliex huwa terminazzjoni ta' tqala f'ċirkustanzi restritti u limitati ħafna fej propju is-saħħa tal-mara tkun f'periklu gravi jew il-ħajja tagħha tkun fil-periklu. Issa din l-emenda se tmur fi stadju ta' kumitat fejn tkompli d-diskussjoni qabel il-vot finali fit-tielet qari, vot li mistenni jittieħed fl-ewwel parti tas-sena l-ġdida.